Fil-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt għadu kemm tlesta r-restawr ta' gallerija li matulu nstabu dekorazzjonijiet bl-istess stil u tema ta' dawk misjuba fit-tlet swali li nfetħu għal pubbliku dal-aħħar. Aktarx li dawn id-dekorazzjonijiet saru fi żmien il-Franċiżi f'Malta bejn l-1798 u l-1800 u għalhekk jistgħu jkunu fost il-ftit arti ta' dak il-perjodu li nafu bih sissa. Ir-restaw li tlesta ġimgħa sar f'gallerija mdaqsa magħluqa li tagħti għal triq l-Arċisqof. 4 postijiet l-tik mamar u gallerija li sibnihom illi taħt l-ammonti kbar anka sa 16 passata zeba fuqhom kien hemm taħt net pittura. Id-dekorazzjonijiet impitra aktarx li kienu ħbew meta swali u l-gallerija ġew imbajda fil-bidu tal-perjodu Ingliż f'Malta. Tpinġijiet minn żmien il-Franċiżi f'Malta ftit li xejn huma magħrufa. Fil-knejjes Maltin kienu tpinġew l-emblemi tar-Repubblika Franċiża li waħda minnhom għadha fil-Mużew tal-Katidral tal-Imdina. Fil-Palazz tal-Gran Mastru stess dal-aħħar sar ir-restawr tal-karozzella tal-Gran Mastru li fuqha jidhru 4 immaġini ovali li jinkludu emblemi tar-Rivoluzzjoni Franċiża. Emanuel Magro Conti, manager anzjan tal-kollezzjonijiet u kuratur tal-Palazz tal-Gran Mastru għalli anke nstab dokumentat li artist Malti kien tħallas biex isiru dekorazzjonijiet fil-Palazz tal-Gran Mastru f'Diċembru 1798. Tal-gallerija interessanti għaliex tkompli mal-istess tema ta' dawn il-kmamar. U il-fatt li huma bil-mitoloġija jew bħal din il-kamra bl-4 kontinenti qed juruna l-era Franċiża illi affarijiet reliġjużi ma kienux ħanejdu hekk baqgħu favoriti bħalma kienu fis-snin ta' qabel taħt il-kavallieri. Is-swali li fihom instabu tpinġijiet simili huma l-Kamra tal-4 kontinenti, il-Kamra tal-Franċiżi u l-Kamra tal-Ordni ta' San Mikiel u San George. Dawn jiffurmaw parti mid-9 swali li nfetħu għal pubbliku għall-ewwel darba f'Ġunju li għadda wara restawr estensiv tas-soqfa tal-injam, pittura diretta fuq il-ħajt kif ukoll tal-art magħmula mill-irħam u miċ-ċangatura.